Rock the Fort, kunċert ta' rock klassiku. Dan il-kunċert qed jiġi organizzat mill-grupp ta' No Wait, grupp li twaqqaf fis-snin 70 u llum il-ġurnata hemm 80 żagħżugħ u żagħżugħa mill-Birgu li huma membri fih. Grupp li wassal sabiex jorganizza dan il-kunċert nhar il-ġimgħa li ġej fil-Grand Harbour Marina fil-Birgu. Il-kunċert se jieħdu sehem fih l-aqwa talent lokali, fosthom Kaxxand Band, Xarulu, Lara Dimek, Ivan Filletti, Purple Haze u Bernie and Pot. Ivan Farrugia minn Bernie and Pot tagħna toma tal-mużika li stindaq fil-kunċert. Serata mill-isbaħ fejn ħafna mużiċisti Maltin ħajnaqdu wkoll flimkien biex jagħtu serata rock lil Maltin u dak li jattendu hawnhekk fil-Forti tal-Birgu. Ħandoqqu diski li għamlu hit fi żminijiet, hit ta' mużika rock. Il-kunċert huwa b'xejn madankollu tul l-ispettaklu se jkun hemm persuni jiġbru donazzjonijiet għal Marigold Foundation, fondazzjoni li tqajjem kuxjenza dwar l-isfidi fis-soċjetà tagħna u tgħin il-laqdiet mhux governattivi f'pajjiżna sabiex tinġib bidla pożittiva fil-komunitajiet tagħna.